L-Għaqda Dinjija tat-Turiżmu faħret lil pajjiżna għax-xogħol li saru li qed isir sabiex jiġi salvagwardjat u jkun aktar sostenibbli s-settur turistiku waqt il-pandemija. Fittra lill Prim Ministru Robert Abela, is-Segretarju Ġenerali tal-Għaqda Dinjija tat-Turiżmu Zurab Polikashvili stqarr li pajjiżna twettaq xogħol inkredibbli f'din il-kriżi globali. Is-Segretarju Ġenerali ta' din l-Għaqda Dinjija kiteb u qal lill-Prim Ministru li Malta qed turi impenn biex tgħin lis-settur turistiku li qed jaffaċċja l-isfida tal-imxija. L-ittra rrimarkat li r-reperkussjonijiet fuq is-settur turistiku b'mod globali konsegwenza tal-COVID-19 huma kbar ħafna bit-tnaqqis fl-ammont ta' turisti ta' bejn 60 u 80% li jfisser tnaqqis fi dħul ta' bejn $910 biljun u $1.2 triljun. F'Malta bi ftehim mal-imsieħba soċjali, il-Gvern ta' għajnuna b'saħħitha ħafna lil dawk in-negozji bħal dawk fis-settur turistiku sabiex l-impjiegi tal-ħaddiema jiġu salvati. Il-Gvern irrimarka li d-deċiżjonijiet tal-Gvern ġibdu l-attenzjoni ta' istituzzjonijiet bħal dawk Ewropej, iżda anki ta' aġenziji ta' kreditu internazzjonali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.